Stedinni aħna, Ian Borg ma jridx jiskuża ruħu. Hija din ir-risposta li tagħna l-Ministru tat-Trasport wara li aktar kmieni din il-ġimgħa qalilna illi mhux affari tagħna xi jsir fil-Kabinet. X'laħanejt il-tannet jien. Ma ddiskutejtu Mhux affarik. Grazzi. Wara dan l-episodju staqsejna lill-Ministru jekk jiddispjaċihx illi tkellem dan il-mod u jekk hux lest jiskuża ruħu. Li tiġi inti nhar ta' tlieta filgħodu, min toqgħod tistaqsi, meta taf ir-risposta x'se tkun, wieħed ikun qiegħed jistieden dik it-tip ta' Ma ħadd bħalek ma qalilna mhux affarijiet u marketiba Facebook singling out net news. Net news ġew jistaqsu. Ma ħadd ma ġibna bħalek, Ministru. Għax ħadd ma staqsa mill-ġurnalisti Ma l-oħrajn. mhux nuqqas ta' rispett fuq il-ġurnalisti li tagħmel hekk. Għandi rispett lejn il-ġurnalisti, jiġifieri jiena dejjem wara kull press conference inkun hawnhekk ara. Tistgħu tistaqsu. Ma kulħadd mhux net news biss bħalissa, u net news biss għad mhux affarina. Inti mhux ma net news. Iva, mattilna mhux affarina, tiskuża ruħek tal-inqas mal-kollega ġurnalista li kien hemm dakinhar. Inti għamilt lillum xi 10 mistoqsijiet, kollha weġibthom. Di mhix tiġifieri, ħadd tiskuża ruħek. Inti għamilt li mistoqsijiet li mhumiex relatati ma' laqgħat sigriti u weġibtek. Is-sinjura Post fuq Facebook. illi kienet hemmhekk. Taf li kienet qed tistaqsi fuq affarijiet li żgur mhux se jkollha risposta li. Ma ħadd ma qallix mhux affarik. Għajdilha meta tiġi tistaqsini fuq affarijiet li jkunu affari ta' net news jiena nwiġibhom dejjem, okej? Grazzi. B'mod ċar Ian Borg naqas milli jiskuża ruħu għall-attitudni tiegħu mal-kru ta' dan l-istazzjon u fl-ebda ħin ma wera xi tip ta' dispjaċir għal mod kif aġixxa.